nilqawkom eżis aħwa, telespettaturi, YouTube, Facebook u televizjoni, nilqawkom hawnhekk fostna l-lejla. Nitolbu flimkien biex il-mulej tina l-grazzja biex dak kollu li il-mulej għandu għalina, qalbna tkun miftuħa għal dak li għandu. Nitolbu miegħi issa stess u għal dawk li intom tal-mulej, nitolbu għalija biex ukoll il-mulej jitkellem minn fommi u jagħti lill-poplu tiegħu il-mulej widnejn spiritwali biex jisimgħu. Waqt li mmorru fi ktib ta' Efesin kapitlu 6 ħanitlob. Misi qaddis ringrazzjawk ta' din il-privileġġ għax qabel ma aħna għażilna lilek int għażilt lilna. Qabel ma ħabbejnik, ħabbejtna in. Qabel ma aħna sejjaħnilek missier, int sejjaħtilna ibn. Tkellem in Spiritu Qaddis minn fommi. Aħsilli fommi il-sini bil-faham jaħraq li hemm qudiemek fis-sema mulej bid-dem ta' Kristu u mulej għatina widnej biex nisimgħu f'dan iż-żmien. Nitolbu għall-Knisja tiegħek mulej biex il-Knisja taraf u tiftakkar li id-destin tagħna mhuwiex l-istess destin tad-dinja. Dak li hemm lest għalina mhux l-istess bħal m'hemm lest għad-dinja. Imma li aħna msejħin biex nibqgħu viġilanti, nibqgħu imqajma u nibqgħu għajnejna miftuħa. Halleluja. Mulej Qaddis anke jekk id-dlam ikompli jikber, id-dawl ikompli jiddi ħafna iktar. Spiritu Santu jitkellem int minn fomm il-lejla f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Waqt li morru fi ktib ta' Efesin, kapitlu 6, nixtieq nixxerja magħkom kelma li għandi mill-mulej. Illum il-mulej ta' grazzja li minn mindu qomt sa issa kont miegħu u kont qed naqra, kont inni nħossa fl-ispirtu tiegħi li għandi naqra ktib ta' Zakkaraja u qrajtu kollu llum ktib. U waħda mill-affarijiet intom tafu li ngħixu fih. Aħna ngħixu fi żmien ta' ħafna ta' kbir. Forsi ħafna minnkom ma tirrealizzawx il-livell ta' li qed ngħixu fih għax forsi għadkom żgħar fil-mulej u milkomx li rsaqtu lej Kristu. Jiena inni 26 sena fil-mulej u f-26 sena qatt ma rajt daqshekk kbir bħalma tnarassa. Għal dawk li forsi jilkom iktar minni fil-mulej qabli taraw iktar minni. Imma nista' ngħidilkom li jżid li tant qaw fid-dinja bħalissa li nemmen ukoll u jalla qatt ma jkun hekk imma ekku daħal ukoll f'ħafna knejjes aħwa. U nibża bil-biża tal-Alla ta' ġifieri mhux għax nibża. Nibża bil-biża tal-mulej li the spiritual, ħanejda bl-Ingliż għax bil-Malti ma nafx kif iddu. I believe that the spiritual discernment of many Christians have been tempered. Tempered. Imbabas. I believe I've heard in my spirit a few days ago that the spiritual discernment, their spiritual DNA, apart from possibly their physical DNA, maybe it's very possible, and I feel this very, very clear in my spirit, that many have had their spiritual discernment tempered. And I say that unajdan anka minħabba li minħabba iż-żminijiet li qed ngħixu. Minħabba l-qerq li qed jiżdied fid-dinja. Però mhux biss minħabba l-qerq ukoll li d-dinja ix-xitan qed jużaha biex ukoll tinfluwenza lil bosta mill-Knisja. U ma jfissirx inti parti mill-Knisja għax tmur ġobinja.
il-knejjes għandhom bżonn binjiet għax imkien iridu jiltaqgħu, imma mhux li tmur ġo binja tagħmlek knisja. Dan huma l-kliem li fl-ispirtu tiegħi ħassejt illum qabel ma morru għal-Ktieb ta' Efesin kapitlu 6. U l-mulej jagħtina discerniment u jagħtikom ukoll spiritu ta' discerniment biex tisimgħu. Anzi, qabel ma nagħmlu hekk, morru Efesin kapitlu 1. Ħalli din it-talba stess li ġiet ispirata mill-Ispiritu Santu ngħiduha fuqna, fuq il-poplu kollu ta' River of Love u fuq il-poplu kollu talla u l-dawk kollha li tifittxu u huma ta' rida tajba. Pawlu jgħid din it-talba jitlob dan it-talb għal poplu talla. Għalhekk aħna ħanejduh flimkien u tistgħu tgħiduh miegħi, tista' tiddikjara fuq hekk, tista' tiddikjara fuq familtek, fuq il-Knisja. Għalhekk jien ukoll aħna wkoll li smajna bil-fidi tal-mulej fil-mulej, il-fidi tagħkom fil-mulej, Ġesu u bil-maħabba tagħkom lejn il-qaddisin kollha ma nixbaw qatt niżżoħħar minħabba fikom biex meta niftakru fikom fit-talb tiegħi u fit-talb tagħna. U dan nitlob li Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħti spiritu ta' erf u ta' revelazzjoni biex jarfu x'in il-verità. U jidawlilhom l-għajnejn ta' qalbhom, jidawlilna l-għajnejn ta' qalbna biex narfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħna, x'inhi l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħna naqsmu mal-qadisin, l-għana tal-glorja tal-wirt li tiġa tajulna u li huwa tiġa tagħna li aħna qed naqsmuh mal-qadisin. Biex narfu x'inhu l-kobor bla qis tas-seta tiegħu fina. Aħna li għamminna. Skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smawiet. Il-fuq minn kull saltna, minn kull gvern, minn kull fuq tmexxija, minn fuq kull imperu, minn fuq kull seta. Minn kull qawwa fuq minn kull qawwa u minn fuq kull ħakma. Il-fuq minn kull isem, minn kull virus u problema u sitwazzjoni u teddida. Mhux biss għal dan iż-żmien, imma wkoll għal kwalinkwa żmien. Iva, għax hu qiegħed kollox taħt riġlejh. U għamlu ras fuq il-Knisja kollha li jiġismu il-milja ta' dak li jimla kollox. Il-kelma tal-mulej li ġitni f'qalbi l-lum ġiet taħraq fl-ispirtu tiegħi. Ħanejda bl-Ingliż. These are the words that the Lord made hot in my spirit in these last few hours. Gather in your houses. Inġabru fi djarkom. And set your houses in order. Set your house in order. Poġġu djarkom fordni. Jgħid il-mulej. Remove everything which offends me, says the Lord. Neħħi dak kollu li offendini, jgħid il-mulej. And come together often, even daily. Unġabru flimkien ta' spiss, anka kuljum. Share communion and give thanks to me daily. Aqsmu il-ħobs, il-mejda tal-mulej flimkien u għatuni ringrazzjament. Għatu li ringrazzjament jgħid il-mulej. Stand on my promises and remind yourself daily of my covenant. Żommu sħaħ mal-wedit tiegħi jgħid il-mulej u fakru lilkom infuskom kull jum fil-patt li għandi magħkom.
sealed in the blood of my son Jesus. السجلات بالدم تاع ابن يسوع. Great grace and power will come upon those who will obey me in the times ahead. Grazzja kbira u qawwa kbira tiġi fuq dawk kollha li jobduni jgħid il-mulej. Anka grazzja speċjali, even special grace. Put no unholy thing before your eyes. Tpoġġu xejn quddiem għajnejkom li huwa profan. Pray for many in the church. Itolbu għal ħafna fil-Knisja. And pray for your government leaders who are under the sway and the pressure of darkness that is arising. Itolbu għal ħafna fil-Knisja u itolbu għal mexxejja governattivi tagħkom li ġew taħt attakk, pressjoni u sway ta' dlamijiet li qed iqum u qed jiżdied. My people, says the Lord, don't make decisions by fear or led by fear. Tamlux deċiżjonijiet fil-biża jew imqanqla u motivati mill-biża. For that is sin to you, and you won't be pleasing in my eyes. Għax dan huwa dnub għalikom u ma nkunx nitaxxaq fikom ma jkollkomx laxqa tiegħi f'għajnejja. As Adam and Eve were blinded by that imminent danger, bħal Adam u Eva kienu omja anka fil-periklu li kun hemm qudiemhom. Many in the world, many of my people are not seeing. ħafna fid-dinja u ħafna mill-poplu tiegħi mhumiex jaraw. And many others are not able to see anymore. U ħafna oħrajn ma jistgħux jaraw, m'għandhomx l-abilità jaraw iktar. Great deception has come upon the earth. Kbir għaw fuq din id-dinja. Alienazzjoni. Watch out. Watch out for dispositioning. Watch out that you remain faithful. Watch out to remain humble. Watch what influences you. Maintain unity and oneness in heart and vision. Shepherd the flock, encourage one another, and come together, for the enemy wants to scatter you. Pray for those that will pray, they will stand. They will stand. And finally, the enemy does not want that God's people see a brand new season in the year ahead. So now is your time to cut off, to divorce, and to draw a line from that which hinders you and that which is still keeping you in bondage. Ladu ma jriċ li l-poplu tal-Alla jara l-istaġun ġdid fl-2022. Għalhekk dan huwa żmien li inti tiddivorzja, taqta' u taqta' lajn ma' dawk l-affarijiet
li jfixkluk u li jżommuk marbut u skjav. These are words that I heard in my spirit today. And if that bears witness with your spirit, right now, give thanks to God. Jek daw l-affarijiet jagħtu xhieda l-Spiritu tiegħek, ringrazzja lil Mulej. Ħamur fi Ktieb ta' Efesin kapitlu 6. And I also I heard again in my spirit today, mux ħana t-zarda li jgħid Alla hekk imma nħossa di. Għan riskja li nissema ridikolu. Imma ma importax. Preparaw il-shelters. Preparaw il-shelters. Natfuwa u għamluwa ma betabli. Bħalma tgħid fil-Ktieb tar-Romani kapitlu 3, let God be true and every man a liar. The word of the Lord shall prevail, and so his people that obey in Jesus' name. Efesin kapitlu 6 min vers 10. Illum kont titkellem ma' oħt il-Mulej u fakritni f'xi ħaġa u triggerjatni biex nerġa' nitkellem fuqha din. L-Ispiritu tiegħi jiġi triggerjat ħanidu hekk. Fi-Ktieb ta' Efesin kapitlu 6, il-Spiritu Santu jitkellem fuq l-armatura ta' Alla. Jew kella il-ħwejjeġ ta' Alla. Dawn huma l-istess ħwejjeġ u l-istess armatura li Alla hu nnifsu magħmul minnhom. Ma biex intom taraw kemmi għażiża, prezzjuża u xi ħaġa ta' livell li tittapprezza li Alla jiġi jgħidlek ilbsu l-armatura tiegħi. Mhux ilbes xi libsa ta' Versace ta' jew Armani, jew ta' Zarmani. Armatura tal-Alla di. Mil-bqija twettqu fil-Mulej u ssaħħhom bil-qawwa tiegħu. Ismawni aħwa, ismawni. L-ansjetà mhijiex il-porzjon tiegħek. Anxiety is not your portion. Anxiety is not your portion. Everybody say it. Anxiety is not my portion. Il-Bibja Ġesuja jwissiri f'Mattew 24 li minħabba l-ansjetà u l-biża li ġej fuqhom qalbhom tifqilhom. Dak mhux għalija u għalik qed jgħid. Aħna ta' Kristu. Illum ħafna Kristjani ħajibdew jiskopru jekk vera jemnux il-kelma tal-Alla. Mil-bqija twettqu fil-Mulej u ssaħħu fil-qawwa tiegħu aħwa. Twettqu fil-Mulej jiġifieri be strong in the Lord. Kunu strong fi Kristu. How am I gonna be strong in the Lord? Kif ħankun b'saħħti fil-Mulej? Għax aħna qegħdin f'battalja li qed teħrax spiritwali. Imma jaħraġ, tiftakar xi 3 ġimgħat ilu kellimtkom fuq messaġġ jismu fejn Ġesu qal f'Mattew 16 minn vers 13 sa 18 l-sissin tal-infern ma jelbux il-Knisja tiegħu. Jiġifieri jekk inti tagħmel dalja miktub hawn f'Efesin 6 jista' jiġi l-infern kollu kontra tiegħek mhux ħajr nixxielu. Qed tifhmu? Alleluja. I am not, infatti il-weekend għatta di,
This is not a message for you to be afraid. This is a message for you to be aware. Dan mhux messaġġ biex inti tibża, dan huwa messaġġ biex inti ssir konxju. Tkun aware. Amen? Aħna x'ngħidu anke bil-proverbju bil-Malti, il-bniedem afżat. Issa dak il-proverbju Malti ilibsek nofsok, Kristu jibilibsek kollok. Amen. Bniedem fi Kristu avżat huwa kompletament armat. Alleluja. Amen. Mela kunu avżati. Amen. Twettqu fil-mulej u ssaħħu fil-qawdija. Number one aħwa. It is a very humbling thought that one day you will go before God. Hija ħsieb umiljanti ħafna li inti xi darba ħadidek qudiem Alla ta. U miskin jien u minnu bħali. Qed tifhmu? Allura il-mistoqsija qabel ma mmorru għall-armatura, inti kandidat għal dan l-armatura? Għax l-armatura mhux għal minnu fake, minnu ħajja doppja. Din hija armatura għal minnu ħajja li huwa fi Kristu. Li huwa diġà b'saħħtu fi Kristu, mhux b'saħħtu fik innifsek, b'saħħtek fi Kristu. Mhux għax inti tiżbalja, kulħadd jiżbalja. Ma meta tiżbalja x'tagħmel? Idejqek l-iżbal, idejqek id-dnub. Ismawni. Mela qabel ma nimxu il-komplementa dell-Iskrittura, din l-Iskrittura hija biss għal minnu ġenwinament ta' Kristu. Int ġenwinament ta' Kristu. Inti mwieled mill-ġdid. Int tammit jew ġibt xi 1000 skuża biex ma titammitx. 1000 skuża biex ma tixxirikx. 1000 skuża biex ma tiġri talb. Dal-jumej intqajt ma' xi Kristjani. Kont miexi fi triq u rajthom daħlin jieħdu coffee shop u deserta. Hekk għandhom jagħmlu. Però waħedhom indunaw. Peress li ġew qudiem il-pastor, daw aħda serjaw. U daw il-fellowship ilhom ma jiġu għax jibżgħu min virus li iktar minn 99% tan-nies jifiequ minnu. Imma ġaħanu żgħar coffee shop jew deserta ma nbeżgħux. M'għandekx ta' tibża' għax il-poplu talla ma jimxi bl-ebda mod, fl-ebda. Imma mhux imma mela inti bħalma ma tafx tibża tmur għax-xogħol, ma tafx tibża tmur tieħu l-ikla, sewwa għavolja tidħol bil-maskla fir-ristorant, u mbagħad tpoġġi bil-qiegħda tneħħiha. Dak nifhem għax il-fantaxjenza qaltilna li want li tpoġġi bil-qiegħda l-virus ma jiġix, trid tkun bil-wifqa jrid imissi. Imma dik hija l-fantaxjenza. Sewwa il-fantaxjenza hekk tgħidilna. U peress li għandna ħafna mexxejja jimxi fuq il-fantaxjenza, sewwa allura qalulna mela. Imma nifhimhom dak l-affarijiet jagħmlu sens, ovvjament jagħmlu sens. Mhux ovvja li jagħmlu sens. La tgħidha x-xjenza, għamin il-fantaxjenza. La tgħidha l-fantaxjenza sinjal li tagħmel sens. Sewwa. Tidnejlek x'ħajkissru dal-pajjiż. Dawk li ħin kollu jippropagaw biża ta' viruses. Iwerru n-nies li ħajżommu għammalu f'darhom ma joħorġux, ma jtawrux id-derrota tal-biznis u ħajkunu huma li ħakkontribwixxu biex jifarku kull pajjiż.
Xut minnhom qegħdin fil-gvern, fil-parlament, u fuq il-Facebook jikdbu kontinwament kemm hawn morda u kemm mier, kemm majtu. Mela komlu jkontribwixxu sakemm intom tidru quddiem Alla. Sewwa, mhux il-virus ħajwaqqaf il-poplu, il-biża'. Għalhekk il-poplu talla ma jistax jikollu qatra biża'. Kemm minnkom tridu tmorru l-ġenna? Daw kollha li intom fuq YouTube u Facebook, kemm minnkom tridu, onestament, ħolli jdejk issa stess. Anke mhux qed narak, imma Alla tjarak. Allura jekk inti kieku tmut b'xi virus mhux il-ġenna żejjer x'qed tħawwer rasek. Inti vera titmur il-ġenna jew ma tridx. Mhux vera titmur il-ġenna. Inti qisek imwaħħalaw. Basta rrid imur il-ġenna, imma ma tixmur il-Knisja. Ġeneralment in-nies imur il-ġenna huma nies li ssibhom fil-Knisja. Għax jekk inti tinsix il-ġenna m'hemm social distance, kulħadd jitanna u jbus u m'hemmx maskrin. Ma mekk il-ġenna hi, mekk mhux ħażebbux ta' jew ħalaxa jew il-gżira jew whatever. Mela inti nifhem tali x'aħseb hekk għax għadek taħseb bħal dinja. Assa kemm sa fejna fina Ġesu għandu jkun x'imkien qal f'Mattew 6 fej qal mulej nitolbok biex is-salna tiegħek tiġi fuq din l-art u r-rida tiegħek isseħħ fuq din l-art bħal madha fis-sema. Dik kienet talba ta' Ġesu u wettaqha. U qed issir għal dawk li jgħixuha, għal dawk li jgħixuha. Mhix unur ta' aħwa li nistalla jaħarbu mill-Knisja għax jibżaw. Mhix unur m'hemm xejn onorevoli jew onorabbli inti jekk tisseħħ Kristjan u qed tibża tiġi l-fellowship. M'hemm xejn onorabbli fik. Xejn, ara ma tmux taħseb qed toġob illa l-abdaqsejk. Anzi qed tpaxxi l-aġenda tad-demonju. Qed tkun parti mill-problema milli parti mis-soluzzjoni. Għax inti ma tafx jfisser taqbdek marda. Ma inti taħseb li jena Gordon ġo ma xaqat mamrad. Ma nemminx li tiġi minn Alla, all right, imma ma jfissirx li qatt mamrad. U meta mrad tafx kelli nagħmel nimxi bil-fidi bħalma suppost għamlu kollha minnkom. U ħafna minnkom għamiltuha u għelebtuha bil-qawwa tal-bulej. Alleluja. Le, minix ħanejt li Alla jridna morda bl-ebda tip ta' marda, bl-ebda waħda minnhom. Sewwa, imma mbagħad dik hemm talim oħra. Imma dak mhux talim għal kulħadd, dak talim għal min għandu r-revelazzjoni ta' dik. Sewwa, imma naħseb ħafna Kristjani jemnu li Alla ma jibgħatx il-mart. Jekk temmen dik komplik il-mulej jorik tkira revelazzjoni. Sa fejn għadek ma rajtx, illum għadni ma rajtix mulej hawnhekk. Sewwa, grazzi mulej, ma jimpurtax. Imma ħobb qalbek kollha lill-mulej. Ħamek Ġesu. U l-mulej jorik. Amen. Anyway, Efesin kapitlu 6. Mhijiex onorabilità meta inti għandek komunitajiet Kristjani jew karizmatiċi jgħalqu l-bib ta'. Dik mhix xi ħaġa li toġob il-Alla ta' naħwa mill-pedamenti ta' moħħkom ta'. Alla jrid jiftaħhom il-knejjes jew jalgħu. Mela min irid jalgħuhom apparti l-gvern? Ma f'isem Ġesu Kristu ma jingħalqux ta' knejjes. F'isem Ġesu Kristu ara llum ħanagħmel twissija ta' mħabba u ħajismagħha biss min għandu widnejn biex jismagħha. Neruni ġi kontra l-Knisja. Hitler ġi kontra l-Knisja. Semmi saltniet oħrajn u għaddej oħrajn. Erodi ġi kontra l-Knisja. Stalin ġi kontra l-Knisja. Napoleon ġi kontra l-Knisja fejn huma? X'ġara mis-saltnat tiegħu slajden daħħel. Mela ħanati twissija mikun min jiġi kontra il-Knisja mhux il-kampanarta u t-suntir u laqqas il-bibin u l-bandiri. Il-Knisja huwa l-poplu tal-Alla. Min jiġi kontra l-Knisja ħajsib l-Alla li jista' kollox kontra tiegħek. U ħanejdlek bħal ma affeġ il-dawk ta' qablek ħajaffeġ lilek. U għal min għandu għajneħ biex jara,
Dawk kollha li ġew kontra n-nies tal-Alla, iżżufjettaw bil-Vanġelu, iżżufjettaw bil-kelma tal-Alla, wieħed Alla tiqqaċċathom. Wieħed u għad baqalu u ħajseħħ kollox. Ftakar is-sejħa tiegħi u tiegħek nitolbu anke lil min jobgħodna, nitolbu għalihom. Ħobb il-ħdewa tiegħek, għamilhom il-ġid fejn tista'. Xwet minnhom kontu intom stess, Malla ħenna likum. Twabbis qalbek u twabbis rasek jgħid il-mulej wara ħafna twissijiet. Għax imbagħad it-tifrika tiegħek tkun mingħajr remedju fi ktieb tal-Proverbji tgħidha jekk minn se jeżbal 21. Jekk inti tiswa twissija tal-mulej u tkompli twebbes rasek, it-tifrika u t-tiġrifa tiegħek tkun beyond repair, il-Bibja tgħidlek, beyond restoration. Għalhekk il-mulej l-bni imma jirreżisti l-gburi. Efesin 6. Eżis aħwa, il-kliem li jiena l-lum qed nitkellem mhux kliemi. Vers 11. Mela once li inti vera ta' Kristu u ssib is-saħħa tiegħek fi Kristu, hemmhekk ħassib il-qawwa tiegħek, ħassib il-qawwa tal-Alla taħdem fik. Ilbsu l-armatura, ħanejdkom xi ħaġa oħra ngħid issa. Jekk intom tindinaw meta jiena nagħmel hekk, nerġa' nagħmel rabbit trail kif jgħidu, dak jkun għax ikun irċivi kelma. What I saw in my spirit today, nies jiġġieldu u riots fit-toroq. Ġlied, nies irrabjati, frustrati, u nies imdejqa li apparti il-bieraħ stess ħabib li jiġi River of Love. Lil-familja tiegħu ta' ħajta kollha Kristu. Għadhom kif daħluh fl-isptar u fis-Sibs Kristu nitolbu għalih, għax dak li għadu kif għamillu demmu kollu boċċi u kienet imut. Issa dak Kristjan. Hemm ħafna nies li qed isibu l-istess sitwazzjoni u mhumiex Kristjani. Issa mel 1 + 1. Wedit folots in-nies qed jindunaw bihom. U media immanipulata u kontrollata biex tisimgħu biex biċċa li jridukom tisimgħu il-mulej jiġġudika. Għax m'għandhomx l-interess vera tal-poplu, imma l-interess ta' propaganda tal-Antikrist. Mela once li jinvera fi Kristu, imsaħħaħ fi Kristu u bil-qawwa ta' Kristu, isimgħuha dak huwa l-ewwel pass. Ilbsu l-armatura ta' Alla. Ġifieri ilbes l-armatura li Alla jilbes. Biex tkunu tifilħu, mhux forsi, jew probabbli, jew ħuċans, tkunu tifilħu. Għatna sis tax-xetan. Għax il-ġlieda tagħna mhix kontra l-PL u l-PN. Kontra l-ebda partit. Kontra l-ebda tzija u tziju, kuġina u mama u papa u ħabib u membru tal-Knisja u membru tal-Kleru. Il-ġlieda tagħna mhix kontra d-demm u l-laħam. Hemm ġlieda aħwa. Hemm ġlieda, hemm taqbida. U din taqbida taħrax.
Għaskont l-Apokalissi tgħidlek meta x-xitan niżel fuq l-art, niżel b'korla kbira x'jaf li żmien tiegħu qasir. Imma l-ġlieda tagħna hija kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċipati ta' din id-dinja ta' dlamijiet. Dawn huma kollha livelli diaboliċi ta' dlamijiet spiriti li jikkontrollaw pajjiżi, distretti, irħula, bliet, reġjunijiet, daw jikkontrollaw reġjunijiet sħaħ. Kontra din hija t-taqbida tagħna. Kontra daw. Imma aħna xi qrajna ftit ilu li Ġesu ġie irx xtat. Impoġġi fl-ola ta' smewiet. Ħdejn il-lemin talla li jista' kollox u aħna ġejna qajma miegħu fl-istess pożizzjoni Efesin 2:6. Amen. Imma aħna kontra l-ispirti ħżina li jamru fil-wisa ta' smewiet. Għalhekk ħudu fuqkom min irid jagħmilha di. Għajdil dak da deg, din inti tagħmilha, mhux Alla ħajamilha lik, int trid tagħmel dan. Mela ħu fuqek l-armatura. Konni modella qabel. Ismawni, ejna immaġinaw din hija l-armatura. By the way, daw kollha daqlajtum. Dak xtrajtum. Daqlajtu. Infatti kollim gemjina għalajti. Immaġinaw di l-armatura. Mela l-armatura la tgħidlek kien għandi armatura u qegħdi. U qed jgħidlek ilbes ħu fuqek l-armatura. Hija naf li għandi l-armatura. Sewwa, ma mhux biżżejjed li taf li għandek armatura. Ħalli tkun tista' tieqaf. Kulħadd jgħid inkun nista' nieqaf. Ma mhux kun taf li għandek armatura. Imma l-armatura trid tkun fuqek. Trid tilbisha. Trid tilbisha fuqek. Ħafna Kristjani jafu li għallathom armatura, imma ħallewha fil-garderoba. Issa din l-armatura llum, il-muletikom l-arfin, mhix xi ħaġa li tilbisha bħal ħwejjeġ ta' ħanaraw. Ħalli tkunu tistgħu tifqu żmien il-ħażin. U wara li tkunu għamiltu ħilitkom, jiġifieri wara li tkunu għamiltu il-parti tagħkom, kulħadd jgħid għamilt il-parti tiegħi. Sewwa. Mbagħad iżommu wefqin. Tibqgħu sodi. Imma intom tridu tagħmlu l-parti tagħkom. U by the way, kull ma tittamel għax inti dak kollu li Alla qallek li hija l-armatura tiġa għalik. Żomm sħiħ mela ħażmu ġembejkom bil-verità. Jonkella put on the belt of truth bl-Ingliż. Issa xi ħaġa interessanti, jiena jekk intom tinnunaw nilbes ħafna ċinturini. Waħda għax ħafna li jtzet minnhom jaqgħu li minna ċinturin. Imma waħda mir-raġunijiet l-oħra huwa jiena ċinturin anke ċinturin nħobbu. Jiġifieri anke għalsiet ma jkolli bżonn ċinturin x'qed nilbes ċinturin għax naraħ xi ħaġa pulita. Imma ċinturin huwa propjament l-iskop oriġinali tiegħu mhux għall-moda hija li jżommlok il-ħwejjeġ f'posthom. Mela, number one, inti tkun timxi f'ħajja bilanċjata. U din hija ħasra dnub ta' ħafna Kristjani. Min jew minn ġottaġen għal ġonnar. Għadni kif rajt ħabib brother, nħobbu, u nixtieq nitkellmu naqajna u ras imbras, fej qed jiġi jgħid għax min jiċċelebra l-miliet qed jiġġaqajkum bħal pagani. Qalbi, min irid jiċċelebra l-miliet bħal pagani, jagħmlu bħal pagani. Imma min jiċċelebra l-miliet bħal Kristjani. Imma ma jafx dan il-brother avoli għandu ħafna żelu li qed jaqaf legalizmu. Dak huwa legalizmu. Sewwa dak huwa legalizmu. Sewwa jekk inti taf minn inti, tibżax intaqgħu nieħdu kafè, ħalasin. Halleluja. Anyway, isma', mela imxi f'bilanċ.
imxi f'bilanċ. Ma tistax tiġi tgħid li jien il-Knisja trid tagħmel passaġġ fuq għadi. Ħafna nies ma jiġu, ħafna Kristjani ma jiġux il-Knisja ma jixxirkux għaf xi jgħidu lek jien il-Knisja. Ħankisser dik id-dawa faħxija, int m'intix il-Knisja. Jien Gordon Ġammen m'iniex il-Knisja. Jien parti mill-Knisja. Ġifieri meta xi Kristjani ġejdilkom għax jien il-Knisja. Ent il-Knisja, ent l-isqof, ent l-apostlu, l-profeta u d-diaknu u l-għan m'intix il-Knisja da. Inti parti mill-Knisja bħala bħalsa rebaluża parti barra minn posta. U inti m'intix il-Knisja, Alla għalek int parti mill-Knisja. U tkun tagħmel xogħolok attiv u obbedjenti. Jekk inti tkun taf fejn Alla poġġik u tkun attiv membru hemm f'dik il-Knisja. Le, minix il-Knisja jiena. Il-poplu tal-Alla huwa l-Knisja u Alla għandu ordni. Avolja ħafna jgħixu f'diżordni. Alla għandu ordni. Amen. Ordni sagra. Il-mulej jrid l-ordni fil-knejjes kollha fl-ewwel Korintin kapitlu 14 jgħid. Amen. Mela hemm ordni. Le mela qtawa dil-gidba, li forsi nispera ħadd baqala jekk għajta il-mulej jaħfilek illum, int m'intix il-Knisja. Int parti mill-Knisja. Sewwa jekk inti taqla l-imsaren, ma jistgħux jgħixu weħedhom, ma tistax tgħid l-imsaren jgħidu jiena l-ġisem ta' le ta' m'intix ta' inti parti mill-ġisem u sew il-ġisem mingħajrek ma jaħdem sew u sew int waħdek ma taħdem sew. Qed tifhmu? Halleluja. Mela din hija gidba li ħafna belli ritornat ħafna Kristjani belgħa dik hija gidba. Amen. Fi żmien mela ħadkunu tisgħu tifqu fi żmien il-ħażin. U wara tkunu għamiltu ħilitkom kollha żommu sħiħ mela ħażmu ġembejkom il-verità. Ilbsu ġifieri timxi fil-verità. X'inhi l-verità? Il-verità hija l-kelma tal-Alla. Mhux qabad passaġġ tagħmlu il-verità. Tittaqbad il-Bibja kollha, il-Bibja kollha hija l-verità, speċjalment it-Testament iġdid dak li huwa taħt il-patt il-ġdid illum fi Kristu. Ma sax taqbad li passaġġ tgħid li jiena din ħobb. Le ħobba kemm trid imma l-oħrajn ukoll jgħaddu. Ma sax taqbad parti mill-verità. Sewwa, għalhekk inti ħafna minn nies jiżbaljaw mhux għax m'għandhomx verità, imma jaqbdu verità u jolluha iktar mill-veritajiet l-oħrajn. They make a truth the truth, and when you get a truth, the truth, you get into spiritual and doctrinal error. But to Adi, this is powerful, ta? Kulħadd jgħidha, when you make a truth, the truth, you get into spiritual and doctrinal error. There are many truths ta' bħal rota. Ma sax li din l-spoke waħda minnhom din hija l-importanti le. Importanti ma mhux waħda. Tittaħdem fin-sing f'armonija ma l-spokes l-oħra biex ir-rota ddur sew. Amen. U hekk il-ġisem ta' Kristu. Amen. Mela jiena u inti il-Bibja tgħidilna jridu nimxu f'ordni. Żomm kollox f'ordni. Ma isma' iċ-ċonturin ma sax jibsu ma' moħħok. U nispera ma tilbsux monqok. Titpoġġieħ f'postu ċ-ċonturin, u ċ-ċonturin muraw fejżhom kollox f'ordni. Kulħadd jgħid f'ordni. Kemm importanti dik aħwa? Halleluja. Ħanejdilkom kelma tal-mulej. Qabel ma Alla jimla t-tempju fil-glorja, dejjem Alla jpoġġi jġib it-tempju f'ordni l-ewwel. Alla mhux ħajmla t-tempju bil-glorja meta int f'disordni. Amen. Halleluja. Ħankomplu. Xiddu mela ħażmu ġembejkom jon kella ilbsu ċ-ċontorin tal-verità. Ilbsu l-kurrazza tal-ġustizzja, sa din hija waħda, u probabbli apparti li timxi forni, hija waħda mill-iktar importanti. Il-kurrazza tal-ġustizzja, l-kurrazza kienet, dat qed jispjega li l-biss Roman ta' soldat Pawlu, il-kurrazza kienet tiksilek sidrek. Sewwa, tiksilek sidrek. Issa xwed minnkom ma bl-istudjajtu għadi, imma importanti li simgħu f'dawn iż-żminijiet. Sewwa, biex inti jekk jiġi xi ħadd jagħtik xi daqqa ta' xabla u lanza, ma taħbaċ ma titħollokx. Is-inti taf li apparti ir-ras li rridu niżru għaliha, apparti ir-ras l-iktar erja vulnerabbli hija sidrek, qalbek. Mela hawnhekk il-muleta f'xi tgħidlek, u number 1 ipproteġġi qalbek. U attent ma jkollokx qassa maħfra, ma jkollokx offense. Amen. Imma x'iktar tipproteġi. Ilbsu l-kurrazza tal-ġustizzja jew din kalla di breastplate of righteousness.
Issa din importanti, aħna xi kultant naqbdu l-bies u noqogħdu nimmaġinawh mela npoġġi l-breastplate illum mbagħad nilbes il-ħelmet. Le, isimgħuni. Li kun kellna neħħu l-klim kollu bin-nofs. Elmu, kurrazza, xabra, neħħuh. U nagħmlu hekk ara. Mela ilbxu fil-verità. Imxu fil-ġustizzja, ilbsu l-ġustizzja, mela ilbsu l-verità. Ilbsu l-ġustizzja, ilbsu l-Vanġelu taslim, neħħuhom lil-biżi. Ilbsu il-fidi, ilbsu is-salvazzjoni u ilbsu l-kelma talla. Neħjom l-elmu, il-żarbun u whatever. Għax nibdaw naraħ bħala libsa il-kunċett huwa li daw il-kunċetti prinċipi tas-saltna inti tilbishom, titpoġġihom kuljum fuqek. Għax jekk inti ma tilbis il-kurrazza tal-ġustizzja ġifieri li inti jista' ma tafx min int fi Kristu, dik tfisser righteousness. Dik tfisser righteousness, il-kurrazza tal-ġustizzja, the breastplate of righteousness. Mela, kuljum il-bess, skritturi, xejt Alla fuqek min int fi Kristu. Dan għamlu kuljum, ħalli parti minn dell-armatura ħażomok sħiħ kontra dak li ġej mill-għadu. Kontra d-demonju, prinċipati u saltnit li għed umu kontra tijak. Imma jek tilbes l-armatura. U għan tilbsi f'ordni. Tu, li inti taf xiex min int fi Kristu. Li jina li bentalla l-ħajja fi Kristu. Li jina kreatura ġdida fi Kristu Ġessu. Li jina min iġbidna b'jien qaddis. Li jina akbaru dak li jen fija minn dak li jen fid-dinja. Jina b'saħti u neleb kollox permezz ta' Kristu li qawwini. Dik hija l-kurrazza tal-ġustizzja. Amen aħwa. Ek nilbisa. Qed tifhmu mela taqbdu l-wedit talla fi Kristu ta' min int fi Kristu. U tibda tgħidhom jew nkella declare them. Amen. Iddikjaraw fuq ħajtek. Mela imxi f'ordni, jiena qiegħed f'ordni. Jiena fis-saltna talla qiegħed f'ordni. Iva. Check. Jiena kuljum nimmedita fuq x'qal Alla fuq min jien fi Kristu. Check. Li miss. Xiddu riġlejkom. Xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Vanġelu taslim. Mela, ilbsu il-Vanġelu. Kif nilbes il-Vanġelu? Billi jiena nkun dejjem lest li kwalinku opportunità li tqum li f'ħajti, jiena nkun lest biex inxandar il-Vanġelu li huwa l-qawwa talla għas-salvazzjoni għal dawk li jemnu l-ewwel il-Lut u t-tieni l-Griki. Mela jiena kull darba tinxandar il-Vanġelu qed nagħtih ħarta daqqa ta' ħarta u blekaj. Il-għadu, halleluja, l-Vanġelu huwa l-qawwa talla għal min jemmen. Amen. Halleluja. Xiktar, ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi. Ħudu fidejkom, ismaw, nisanna f'dejtax bil-Malti tinsema isak letteralment taqbadda fidejk. Ħuda fidejk jiġifieri take it in your hand, ħuda fidejk, ma tgħidlek isma' ħuda fidejk, inti ma tixejli, ġibiri, inta right here. Jiġifieri int take the shield of faith. Sanna ftit. Mela forget shield. Put on faith. One, ma tistax toġob il-Alla mingħajr fidi. Tittoġob il-Alla, mela ma tistax timxi b'qatra biża'. Tittejx bil-fidi. Kull jum tittejx bil-fidi. Tittisma' l-Gordon John Manshe jipritkalek fuq il-fidi minn filosofa raxija, halleluja, ħalli inti timtela bil-fidi. U jekk mhux il-Gordon John Manshe, il-dawk li Gordon John Manshe jispira ruħu minnhom. Ħalli jkollna l-istess DNA spirituali. Amen, halleluja. Gloria l-mulej, apart il-kelma qaddisa talla, ovvjament. Jekk titi għalija tista' ma tisma' lil ħadd u jekk tisma' l-kelma talla, ħadd intela bil-fidi, m'intix ħadd intela bil-biża żgur. Amen. Amen. Għalhekk kienet tilkom għamlu lilkom innifshom kemm pjaċir. Ħalli tfiqhom il-biża'. Itfu in-net, is-Super One u t-TVM, itfuhom aqtawhom, neħħewhom.
Għax hemm propaganda ta' biża. Issa jekk mhux konxi tagħha jew le ma nafx. Imma biża. Nagħmel hemm minnhom konxi ta' ma biża. Amen, mela jekk inti titfiq mill-biża, toħx tara affarijiet li beżawk. Qed tifhem? Halleluja. Mela xiddu riġlejna bil-Vanġelu, mela kun dejjem lest, ix-xandar il-Vanġelu. Il-Vanġelu, meta inti xandar, inti mal-ewwel qed tirlisja minn fommok qawwa Alla. Għax want il-Vanġelu tiġi mxandar, qawwa Alla ħirġa. Amen. Ħudu mela mbagħad il-bsutta il-fidi. Kuljum imxi bil-fidi. Waħda mill-affarijiet li tista' tkabbalek il-fidi taf x'inhi? Jgħidha fil-ktieb fil-vers 18, itolbu bl-ispirtu. Eżiż aħwa, ikbru fil-fidi l-aktar qaddisa tagħkom billi xiex titolbu bl-ispirtu, pray in Holy Ghost. All right, which builds up your most holy faith. Li tkabbar il-fidi l-aktar qaddisa tagħkom, pray in the Holy Ghost. Xindara la baba sondora makata. O sindala babrana kondorodia shimakata. Sondo brana kandala ma. Pray in the Holy Ghost right now. Everybody pray in the Holy Ghost. Everybody pray in the Holy Ghost right now. Even you on YouTube and Facebook, pray in the Holy Ghost. Shindala baba brokotosa. Jekk inti ma titlobx bi-spiritu, itlob il-mulej biex jimlik bil-Spiritu Santu issa stess. Biex jamdak bil-qawwa tal-Spiritu Santu issa stess. Sonda babrana katara sanda. Shondo ramanda la raba kataraba sondo. Yeba hataraba. Rona makia da mama sikata. Oh, mrana la baba katarasin. Forsi għaw xaħta tgħid li passer. Imma jiena ma tnifhem xejn. Imma min għalek li tinkellem lilek. Hallelujah, Papa. Praise God. Thank you, Lord. Meta tgħidlek l-iskrittura tgħidlek meta aħna nitkellmu bl-Ispirtu, ma nkunux qed nitkellmu mal-bniedem, imma titkellmu ma' Alla. Hallelujah. Praise Jesus. L-ewwel Korintin kapitlu 14 vers 5 mura qraħħa sew. Amen. Issa li kieku qed ngħaddi messaġġ u qed nuża l-lingwi, irid ukoll ninterpreta. Dik orrajt, imma dak qed iwassal messaġġ, ma tnejlek xejn lejlek. Bistkom totalment. Hallelujah. Dak il-ħin tkellim dirett malla. U intom mintom xu. Amen. Hallelujah. Mela, mbagħad jgħidilkom hekk ara. Din il-fidi bija titfu il-vleġeġ kollu tan-nar kollha tan-nar tal-ħażin. Il-vleġeġ fejn huma? Il-vleġeġ x'inhu ma' ħsibijiet, opinjonijiet, ideali, narrattiva li jridu jikkontrollaw. Dawk huma l-vleġeġ kontinwament sparati lejk. Imma meta inti taf li qed timxi int maddas fil-ġustizzja tal-Alla, fir-righteousness ta' Kristu. Sewwa kull min huwa mwieled minn ġdid, kull min huwa fi Kristu huwa kreatura ġdida, l-antik għadda u issa sar ġdid, għax issa aħna sirna l-ġustizzja ta' Alla, il-ġustizzja ta' Alla, il-ġustizzja ta' Alla, il-ġustizzja ta' Alla fi Kristu. Hallelujah. Gloria al mulej. Thank you, Jesus. Amen, u jina nimxi fordni, sottomesta dawk li huma fuqi, nirrispettom, l-onoram, halleluja, inħobbhom nitlob għalihom u nimxi bimħabba ma dawk li huma ta' madwari. Gloria l-mulej, jekk xi ħadd iweġġani naħfilu nbirkom għall-ewwel, nżomm posti fejn Alla poġġini fis-saltna tiegħu fil-Knisja qaddisa tiegħu apostolika, dik nimxi fordni. Halleluja. X'iktar għandna? X'iktar? L-armatura. Issa l-elmu ta' salvazzjoni, issa ċaġa interessanti. Iġifiri l-bes il-salvazzjoni. Imma l-elmu, aħna ħafna mid-drabi naħsbu elmu kienek bħal karozzi jew tal-roti jew xiklex ħalmet daw xejdulhom tar-roller skates jew l-elmu qabel taf kif kien jiksilhom wiċċhom kollu. Widna jom. U kollox kien jiksihom għajnihom biex kellhom iksuf. Amen. Mela l-elmu jiksi sew l-ħsibijiet moħħu u jipproteġilek x'tisma'. Oqgħod attent x'tisma'. Ejt il-dak il-jaħasra taħdek, ejt l-oqgħod attent x'tisma'. Jew il-miskina taħdek. Imberkin, lejla, imberkin. Oqgħod attent x'tisma'. Oqgħod attent x'tisma'. Ġesu jgħidilkom oqgħodu attenti x'tissimgħu.
attent, mela għażel x'tisma'. Għażel, jiena nażel li ma nismax stazzjonijiet li ħin kollu jridu jbeżżawni u jridu ipoġġuni f'kwarantina qabel ma jagħmluha uffiċjali. U jġobuni ġo lockdown, ħanejlek il-lockdown ilu tol ħafna nies. Għawru xmata nies ilhom lockdown bil-biża, mhux bil-gvern. U mhux bil-COVID, bil-biża. Lockdown. Issa knocked down. ħudu fidejkom għal tarka tal-fidi li bija tistgħu kulħadd jgħid li b'din il-fidi jiena nista' nitfi, jiena kapaċi nitfi u jinser nitfi l-vleġġeġ kollha tan-nar tal-ħażin u hekk ukoll nilbes l-elmu tas-salvazzjoni. Il-Bibja tgħidlek poġġi ilbes il-Kristu biex inti ma jkollok l-ebda mod tagħti opportunità lill-ġisem. Hallelujah. I love Ephesians 4:24, one of my most favorite scriptures. Put on the new self, which in the likeness of God, that will make a bunch of Christian religious, bless their hearts, darling minds and stupid whatever, make very nervous. Għax il-Bibja tgħidlek, put on the new self, ilbes il-bniedem ġdid, which in the likeness of God, li bħala Alla kien ikkreat. Which in the likeness of God has been created in righteousness and holiness of truth. Mura moda dik il-Bibja, mura moda dik il-vers. U jekk tomodu għada ħatqum kristjanizmu ġdid. Hallelujah. Thank you, Lord. Welcome to my type of Christianity. Amen. Il-bżu salvazzjoni. U għabdu x-xabla tal-Ispirtu. Il-xabla tal-Ispirtu. Ismaw, il-xabla fejni? Il-xabla fejna? Le għajda fidejk, u għajda f'saqajk. Il-xabla għajda fil-sinek. Mela ma tafux il-Bibja tgħidlek, mela x'għandu joħroġ mill-sinek u x'inhi xabla? Lut kapitlu 4 vers 12. Fil-ktib tal-Apokalissi kapitlu 19. U minn fommu ħarġet xabla. Ġesu. Min jammar fik? Ġesu. Halleluja. X'in il-kelma talla? Xabla. Allura x'għandu joħroġ minn fommok? Ix-xabla ta' Alla. Tgħid xejn li Alla ma jgħidx. Għid biss dak li Alla jgħid. Halleluja. Amen. Dik hija x-xabla li toħroġ minn fommi kuljum. Amen. Dik hija x-xabla li tifred id-dlam mid-dawl. U jitolbu dejjem fl-ispirtu. Kull xorta ta' talb. Jitolbu dejjem fl-ispirtu. Fix-shower, fuq it-toilet, fix-xogħol, waqt li qed issuqu, kull imkien jitlob fl-ispirtu. Kull xorta ta' talb u kull ħtieġa. U wissru fih bla matif u jitolbu għal ħtiġijiet tal-passer ta'kom, tal-passers ta'kom, tal-leaders ta'kom, dawk li jmexxukom, dawk li juħdu ħsibkom ruħkom. U għalhekk, u hawnhekk ħanuħu l-opportunità għal Pawlu u tolbu għalija, Gordon Ġommanġi. Biex meta niftaħ fommi, u jiena ta' spiss niftħu fommi bħalma davu, tingħatali l-kelma bħalma ġiet mogħtija lili llum bil-grazzja tal-Alla għal tisħiħ tal-Knisja. Tingħatali l-kelma ħalli b'wiċċi minn quddiem bla biża' inxandar il-mister tal-Vanġelu li tiegħu jien ambaxxadur fil-ktajjen. M'għandix ktajjen fiżiċi, fisem Kristu grazzi mulej. Imma xorta biktajjen għax jiena b'obbligu. Jinti qed taħt obbligu u wara ma taħsbux li mitkom intom obbligati, intom obbligati ngħin Alla, da? Intkom obbligati lejn min ma jafx il-mulej. Tidejdulhom issa mbagħad jistgħu jirreġettawhom m'għandhom id-dritt. Imma obbligati li tgħidulhom. Dik da fil-kelma talla. Ammenna ħwa. Mela kunu ħadqhom bil-wifqa. Daw kollha li l-lejla tħaltu għarwejnin ħallibiskom il-lejla. Kulħadd jolli deħi mulej. Number 1. L-ewwel ħaġa ma tkun huwa b'saħħtek fi Kristu. Il-mwettaq fi Kristu fil-mulej. Kulħadd jgħid talba warajja, inti li inti hawnhekk għall-ewwel darba. Inti li qed fuq il-YouTube, Facebook u tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu tkun inti parti mill-poplu talla u ma tħallix il-biża taħkmek, ma tħallix l-ebda seħħer, l-ebda witchcraft, l-ebda dlamijiet jaħkmuk iktar fil-ħajja tiegħek. Qegħdi talba warajja se stess, Missi Qadis.
Grazzi ta' bnek Ġesu. Grazzi ta' dem qaddis tiegħu. Grazzi tal-Ispiritu Santu. Grazzi tal-kelma qaddisa tal-la. Grazzi tal-wird kbir li inti tajtni fi Kristu Ġesu. Grazzi li ma ħaletniex b'xejn mulejn, imma tajtni abbundanza ta' barkiet u grazzi li fl-Ispiritu ma jonqosni xejn. Grazzi ta' kull barka li biriktni bija fi Kristu Ġesu fi smewiet u l-lum li qaddis grazzi li inti salvajtni. Dan mhux mertu tiegħi, ma dan huwa mertu u glorja lilek biss mulej. Għalhekk illum niddikjara skont il-kelma tal-la. Dak li hemm miktub huwa sew u dak li huwa miktub huwa l-verità qaddisa tiegħek li ma tgħaddi qatt. Għalhekk illum niddikjara fuqi. Jien nitwettaq fil-mulej u nissaħħaħ bil-qawwa tiegħu. Nilbes l-armatura kollha ta' Alla biex inkun niflaħ dejjem. Nieqaf għal kwalinkwa tip ta' tnassis tax-xitan. Għax il-ġrida tiegħi, it-taqbida tiegħi mhix kontra d-demm u l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċpijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet. Kontra l-ispirti ħżiena li għamlu fil-wisa ta' smewiet. Li huma kollha taħt saqajja fi Kristu Ġesu. Għalhekk nieħu fuqi u nilbes issa stess fir-realm spiritwali l-armatura kollha tal-la. Biex jien nkun dejjem kapaċi nieqaf fi żmien il-ħażen u jiġi kemm jiġi ħażen din l-armatura tal-la taħdem dejjem. U wara li jien nkun għamil dan ħanieqaf sod. Inżomm sħiħ bil-ħażem ġembejja bil-verità. Nilbes iċ-ċintorin tal-verità u mpoġġi li nifsi f'ordni divina fil-Knisja tal-la u fis-saltna tal-la. Fej poġġejtni jint u ħawiltni jint muli qaddis u fejn inti ridni nkun nikber skont ir-rida divina qaddisa tiegħek. U nilbes il-kurrazza tal-ġustizzja. Illum niftakar mulej lina ġust maħfur minnu biti kollha. Mhux mertu tiegħi imma mertu tiegħek muli qaddis. Id-dem ta' Ġesu Kristu iġġustifikani. Ma nissejjaħx iktar midneb, imma nissejjaħ qaddis, nissejjaħ ġust, nissejjaħ righteous. Għax jien illum il-ġustizzja tal-la fi Kristu Ġesu. Inxid riġlejja bil-ħeġġa. Jien imħeġġeġ biex dejjem inxandar il-Vanġelu ta' slim. Slim bejn Alla u l-bniedem permezz ta' Kristu Ġesu. Il-Vanġelu li inxandar li għal-qawwa tal-la għal kull min jemmen. U l-lum nieħu fija mulej u nilbes il-fidi. Il-fidi li telep id-dinja. Il-fidi li permess tagħha xejn ma huwa impossibbli għalija. Inti qed mulej li xejn mhu impossibbli għal min jemmen. Xejn huwa impossibbli għalija għax jien nemmen il-kelma tiegħek. Jien għandi l-fidi fik mulej u l-fidi tiegħi ma tiġix imħarka b'xejn u bħadd. Grazzi mulej qaddis ta' din it-tarka tal-fidi tiegħek li hija teleb u ġib fix-xejn u titfi kull vleġġa tan-nar tal-ħażin, kull ħsieb ħażin, kull dubju, kull biża, kull ideal, kull filosofija, kull talim ħażin jiġġarraf bil-qawwa tal-fidi għax jiena emmint il-kelma tiegħek u l-kelma li jiena poġġejt il-fidi tiegħek fik u l-fidi tiegħi f'din il-kelma telep u ġib fix-xejn kull gidba u kull vleġġa tad-demonju. Ekku kol mulej. Nilbes l-elmu ta' salvazzjoni. Kristu huwa s-salvazzjoni tiegħi. Jekk Ġesu huwa s-salvazzjoni tiegħi, jiena mulej nonora din is-salvazzjoni hekk kbira li inti tajtni. Ma noħodix for granted, imma nożza mulej din is-salvazzjoni hekk kbira. Salvazzjoni li l-anġli jixtiequ jifhmu. Inti tajta li mulej qaddis. Illum jien salvat. Mhux permess tal-opri tiegħi, ma permess tal-grazzja tiegħek mulej. Illum qaddis mulej, grazzi li Ġesu sar is-salvazzjoni tiegħi u jien ninsab fih. Ekku kol naqbad ix-xabla tal-Ispirtu u minn fommi millum il-qudiem il-kelma tal-la, il-kelma tax-xabla tal-Ispirtu, il-kelma tal-la biss toħroġ minn fommi. Il-kelma tal-la li hija x-xabla tal-Ispirtu tinfet kull forma ta' dlam, tinfet kull forma ta' biża'. Id-dlamijiet kollha. U b'din ix-xabla tal-kelma tal-la toħroġ minn fommi, jiena naqta l-irjus ta' dawk spiriti, pjanijiet u skemi tad-demonju. Kontra tiegħi f'isem Ġesu Kristu. Mulej qaddis, kompli mlini bl-Ispirtu tiegħek biex jiena dejjem nibqa' nitlob
fl-ispirtu għal kull xorta ta' talb u ħtieġa u b'ringrazzjament. Mulej qaddis la tħallina qatt nidħol fir-raqda tal-mewt. Imma nibqa' mqajjem b'għajnejja miftuħa u widnejja miftuħa l-kelma tiegħek u grazzi mulej qaddis li inti tbirek u li inti ssaħħaħ il-qaddisin tiegħek, il-knisja tiegħek u ssaħħaħ il-mexxejja tagħna u ssaħħaħ il-pastor tiegħi, il-pastors tagħna mulej. Għal glorja tiegħek missier, illum minn qalbi niddikjara li akbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Illum il-fidi tiegħi fi Kristu elbet id-dinja. Jien rebbieħ u jien vittorjuż. Għal glorja tiegħek missier. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen, amen, amen. Halleluja. Il-baby twilet. Il-paċi ma'kom eżi saħwa ta' YouTube. Jekk inti tara dal-messaġġ u inti għandek il-ġuħa Alla, ejja River of Love, kull nar terba u nar ta' sib fis-7 fil-għaxija u l-kont fil-ħodu fl-10, il-ħadd din il-ġimgħa għan New Year's Eve hawnhekk għandna service mit-8 l-qudiem u nidħlu fis-sena ġdida, ħalleluja nfaħru l-Alla u naduraw l-Alla ħaj. Il-paċi ma'kom naraw.